F'San Vincenz de Pont wafqet klinika ġdida li toffri servizz ta' sorveljanza għal pazjenti li jkunu għamlu operazzjoni bħala parti mit-trattament tal-kanċer tal-pulmun. Dan tħabbar f'konferenza stampa indirizzata mill-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Ġewwetina Bela u mill-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Pont Josien Kutajjar flimkien mal-kirurgu kardiopulmonari David Sledin li ser ikun qed imexxi il-klinika. Din il-klinika ħadd iħossib il-pazjenti li ġew operati għal kanċer tal-pulmun. Iġifieri ikollhom stadju bikri ta' kanċer li ġie operat u mneħħi blan li jitfejqu daw il-pazjenti. L-importanti huwa li ma jerġax jitrabba xi ħaġa f'daw il-pazjenti mingħajr aħna ma nindunaw. F'din il-klinika ser isir monitoraġġ bħal X-rays u CT scans minn tim speċjalizzat fl-operazzjonijiet tal-pulmun b'kollaborazzjoni ma' tim mill-Isptar San Vincenz de Pont. Is-sorveljanza dejjem kienet issir f'daw il-pazjenti ma kienet issir f'ħafna kliniċi differenti ta' speċjalitajiet differenti. Qed naħdmu aħna jitfit mal-ispeċjalisti tal-onkoloġija biex daw il-pazjenti naqduhom flimkien bejn id-dipartimenti tagħna u nibdew narawhom regolarment hawnhekk f'din il-klinika u jsiru testijiet li hemm bżonn għall-pulmun. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Ġewwetina Bela qal li l-importanza għal din is-sorveljanza hi għaliex il-kanċer tal-pulmun huwa l-aktar kanċer komuni u li b'xorta ħażina iwassal għal mewt. Qal ukoll li dan it-tip ta' kanċer jaffettwa l-aktar lil persuni ta' età kbira. Għalhekk dan is-servizz ser joffri aktar serħan il-moħħ għal dawn il-pazjenti. Il-viżjoni tas-saħħa tagħna hija li aħna niffokaw fuq problema kemm jista' jkun nispeċjalizzaw fiha biex imbagħad lill-pazjent li huwa l-punt fokali tal-operat tagħna nkunu nistgħu noffrulu servizz eċċellenti. Bħalissa qed jinġabru d-dettalji tal-pazjenti li ser jibbenefikaw minn dan is-servizz ta' klinika ġdida filwaqt li l-ewwel appuntamenti ser jibdew jinħarġu f'Jannar li ġej.